Johan Sultana ta' 40 sena mill-Ħamrun ġie kondannat 3 snin ħabs wara l-instab ħati li mexxa massaġġ parler fil-Fgura għal skop ta' prostituzzjoni. Il-partner tiegħu Paulina Kutajjar ta' 26 sena ingħatat sentenza sospiża tal-li kienet qed tmexxi l-burdell flimkien miegħu. Il-prosekuzzjoni xedet li f'Jannar tal-2019 żewġ kuntistabli kienu waqfu lil Johan Sultana waqt li kienet isuq u juża l-mobile. Fil-karozza kienu nstabu sustanza li kienet suspettata li kienet eroina, ingwanti, balaklafa, martel u miżin. Fit-tfittxija fuq il-mobile ta' Sultana nstabu messaġġi relatati ma' sess offrut minn massaġġ parler partikolari fil-Fgura. Il-Pulizija segwew mill-qrib dan il-ħanut u meta tkellmu mal-klijenti dawn spjegaw li fost is-servizzi offruti kien hemm sess orali, masturbazzjoni u saħansitra sess ma' mart Johan Sultana. Il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek rimarkat li l-Pulizija sabu għad kbir ta' massaġġi mingħand irġieli tolbu assess u fuq il-profil tal-Facebook instabu wkoll reklam li inkludu A New English Girl u Happy Endings fost l-oħrajn. Il-Maġistrat żidet tgħid li l-provi juru li kien qed juża l-ħanut assess bil-klijenti ħallsu madwar €50 ta' nofsija. Il-Maġistrat Rachel Montebello kondannat lil Pier Gaffiero jħallas is-somma ta' €2000 minħabba mala fama li kiteb fil-medja soċjali fil-konfront ta' Monsignor Joseph Vella Gauci. Il-każ seħħ bejn l-10 u 13 ta' Marzu ta' l-2020 meta Gaffiero fi żmien qasir kiteb u ppubblika reputament fuq Twitter kummenti libellużi li ħassu r-reputazzjoni ta' Monsignor Vella Gauci fis-sens li bħala l-kap tal-Aġenzija Appoġġ Fawdex naqas milli jagħmel xogħlu billi injora b'xi mod rapporti ta' xi tip ta' abbużi sesswali fuq minorenni mill-Pulizija u li kien qed jagħti għal ħaddieħor. Raġel ma nstabx ħati li wettaq violenza domestika fuqhom iż-żewġ uliedu li saħansitra anki ttieħdula bordni ta' ħarsien wara l-instab li l-mara tbati minn problemi ta' saħħa mentali u bil-paranojja. L-allegat każ ta' violenza jmur lura l-Lulju tal-2019 meta qalet li waqt li kienet f'bar ma' raġel ieħor is-sieħeb tagħha minħabba ħaraqa fuq sidira b'sigarett. L-akkużat ċaħat li kien violenti magħha u allega li l-marki tas-sigarett fuq sidira saru mir-raġel li kienet fil-bar miegħu u saħaq li jumejn wara kienet qieli bdiet tagħtih bil-pon u saħansitra kisritlu snienu. Il-Maġistrat Bridget Sultana nnotat li fiż-żewġ verżjonijiet li semet taġġara minkejja li hemm provi tal-ġrieħi fuq il-mara m'hemmx ċertezza dwar min għamel l-imsemmija ġrieħi u allura ma sabitx lir-raġel ħati. Il-qorti ċaħdet kawża li tresqet sentejn ilu minn Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu biex jingħata kumpens talli ma jingħatax il-maħfra presidenzjali marbuta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Muscat kien fetaħ il-kawża f'Settembru tal-2020 kontra l-Prim Ministru bħala l-kap tal-Kabinett tal-Ministri, il-Kummissarju tal-Pulizija, l-Avukat Ġenerali, l-Avukat tal-Istat u l-Ministru tal-Ġustizzja. Wara li semma kif Muscat ġie kkundannat 15-il sena ħabs għax ammetta li kien involut fil-qtil ta' Caruana Galizia, l-imħallef Francesco De Pasquale saħaq li ebda persuna involuta f'delitt m'għandha tippretendi li għandha xi dritt sagrosant li tingħata il-maħfra presidenzjali.